L-abbozz ta' liġi maħsub biex jiġġieled l-abbuż fuq l-anzjani se jitressaq fil-parlament nhar it-tnejn. Ħabbret dan is-segretarju parlamentari għal persuni b'diżabilità u anzjanità attiva Justin Caruana. B'dan l-abbozz il-pieni fuq min iwettaq xi forma ta' abbuż fuq l-anzjani se jkunu iktar ħorox. Caruana tkellmet dwar id-diversi forom ta' abbuż fosthom dawk fiżiku u emozzjonali u qalet li l-gvern irid jibgħat messaġġ ċar li dan mhux aċċettabbli. Tkellmet ukoll dwar il-qraba li jabbandunaw lill-anzjani tagħhom f'xi dar tal-anzjani u ma qaditx lura milli tiddeskrivi dan bħala abbuż. Aħna hawnhekk bħala Ministeru nippromovu l-anzjanità attiva, però rridu nkunu lesti għal kull ċirkostanza, ġifieri kull servizz soċjali, kull entità soċjali se tkun preparata anke meta jkun hemm okkażjoni u ċirkostanzi ta' abbuż u għalhekk dan l-abbozz ta' liġi li permezz tiegħu l-anzjani tagħna ser ikunu protetti minn kull abbuż. Referit ukoll għal każ li qed ikun investigat mill-Pulizija fejn qed ikun irrapportat li anzjana mietet f'Mater Dei wara 4 xhur abbandunata fir-residenza tagħha f'Birkirkara. Jidher li tim mediku ta' Mater Dei sab lil mara f'kundizzjoni medika ħażina ħafna u għamel rapport lill-Pulizija. Caruana qalet li każi bħal dawn jispiraw il-gvern biex jaħdem iktar f'dan il-qasam. Is-segretarju parlamentari Justin Caruana appellat lill-anzjani biex ma jibżgħux jirrapportaw kull abbuż li jista' jsir fuqhom. Wieħed jista' jirrapporta fuq is-support line 179.